dawn l-aħħar 3 snin, familja terba daħlu bruħhom u bġisimhom biex jagħtu s-sapport u l-kuraġġ lil qraba u persuni li jkunu għaddejjin minn trauma li laqtithom bħal sajjetta fil-bnazzi meta jkunu jinsabu fl-ITU ma' ġenb xi pazjent. U dan beda jsir billi sempliċiment iqassmu b'xejn tazza kafè u xi ftit sandwiches li jkunu għamlu huma stess biex jassiguraw li l-qraba jitrejqu mingħajr ma jwarbu mis-sala. Din il-familja ta' Jacob Kakija, familja li taħdem f'Jacob's Brew Coffee Shop, iżda deċidew li jieħdu din l-inizjattiva pass ieħor il-qudiem. Kif l-aħħar ġimgħat li ħasbu li jixtru Vann u jibdew ibieħu li kelli jagħmlu, li maqlih se jmur kollu biex din l-inizjattiva ta' tqassim tal-ikel fis-swali tiġi estiża għal sptarijiet oħra fosthom Caring Grek, Mount Carmen u San Blas. Net News kellem ma' Sara Kakija Jacob li spjegatilna iktar dwar dan. Meta imwasslu sandwiches u coffees, mhux biss imwasslu xi ħaġa xtiekel u whatever, imwassal messaġġ ta' tarma. Messaġġ li biex bniedem qatt ma jaqta' qalbu f'ħajtu. Van normali li l-għan tiegħu li jwassal persuna minn post tal-ieħor jiswa biss ftit eluf ta' euro. Iżda minħabba li dan il-van wara li jinxtara jrid jiġi attrezzat u mgħammar biex fost oħrajn fih ikun jista' jsir il-kafè u ikel bħal sandwiches l-ispejjeż huma akbar. Fil-fatt il-ħsiebu li issir magna tal-kafè, friġġ u freezer, sink u apparat ieħor. Dan kollu iktar itellaw l-ispiża għal eluf ta' euro. Tant li hu maħsub li dan jiġi jiswa bejn 15,000 u 20,000 euro. Ġej mission tagħna qiegħda biex infadlu għal coffee van, din coffee van ħassi realtà. Fil-fatt ġiġa xajna il-van. Però hemm ħafna xogħol li rrid isir wara kwinti, ġifi aħna rridu din il-van rridu nagħmluha bħala coffee van. Dik tkun equipped bi-coffee machine, tkun customized. Il-vjaġġ ta' Jacob Kakija u storja impressjonanti ta' żagħżugħ li sofra ħafna imma ġielet bixex u llum qed iwettaq ħolma wara l-oħra. Jacob kien qrib il-mewt wara li fl-2013 ħabta u sabta żviluppatlu infezzjoni fis-sinus u kien operat u tneħħitlu parti mill-kranju. Madankollu żviluppawlu komplikazzjonijiet fosthom blood clot f'moħħu u kellu biss 50% ċans li jisalva. Kien wara dan il-vjaġġ twil il-familja kollha ddeċidiet li tibda tagħti s-sapport tagħha lil qraba li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli.